Wara ġurnata skola xin nirkeb fil-van, dera ma nibdix nifilħu, bejn it-toqol tal-basket, kif ukoll kif noqgħod fuq il-mejda, x'għandha tkun l-aħjar pożizzjoni. Il-posture jew il-pożizzjoni tajba hija waħda mill-aktar affarijiet importanti fil-kura u fil-prevenzjoni ta' uġigħ fid-dar. Id-dar huwa magħmul minn kurvaturi minn żewġ ħodbiet żgħar li huma fin-naħa ta' wara ta' sidirna u fin-naħa tad-demb ta' darna, u mbagħad żewġ ħofriet fuqna u fiċ-ċinturin tad-dar. Jekk dawn ma jkunux rispettati jew ma jkunux sapportjati waqt il-posture tagħna, kemm bil-qiegħda, kemm bil-wieqfa u kemm kif semmejna programm ieħor waqt li aħna mindudin fis-sodda. Jiġifieri posture tajba bil-qiegħda għandha tkun darna dritt massiġġu, b'saqajna tmiss mal-art. Posture tajba bil-wieqfa għandha tkun li ma nintelqux il-qudiem u ma nintelqux lura, ma nitfgħux piż fuq sieq aktar mill-oħra, u posture tajba mindudin għandha tkun mhux wiexna l-isfel, għaliex inkun qed narċew darna, nkun qed nawġu darna u nġibu l-irkikel viċin ta' xulxin. Jekk il-posture ma tkunx tajba, allura noħolqu problemi biomekkaniċi, muskoli li jibbiesu, muskoli li jiddajfu, allura meta d-dar jiltaqa' ma' sitwazzjonijiet fejn għandu bżonn jerfa' pereżempju, id-dar iktar faċli jiċċedi. L-uġigħ fid-dar huwa komuni ħafna, speċjalment f'persuni li jagħmlu xogħol ta' strapazz. Meta nsemmu uġigħ tad-dar, għal liema parti tad-dar inkunu qed nirreferu. U kull parti tad-dar iġġor magħha terapija differenti. Id-dar huwa magħmul minn 4 partijiet differenti. L-lon, in-naħa ta' wara ta' sidirna dik li tissejjaħ thoracic area, iċ-ċinturin tad-dar, lumbar area u d-demb tad-dar, is-sacral u coccygeal area. Ħafna mid-drabi l-lon qisu naqtawh barra u nqisuh entità għalih, allura jifdal it-tlieta l-oħra. Però l-aktar parti komuni li toħolqilna problemi hija bla dubda xejn iċ-ċinturin tad-dar. L-oħrajn joħolqu problemi però mhux l-istess effett ta' ċinturin tad-dar. Għaliex joħloq effett? Għaliex hemmhekk hemm l-iktar ammont ta' moviment. U fejn għandek moviment għandek l-artrite, għandek nervituri li jistgħu jiġu streċjati, għandek disks li jistgħu joħorġu minn posthom u jaftu fuq in-nervituri, għandek problemi biomekkaniċi ta' muskoli li mhumiex b'saħħithom, ta' muskoli li huma bsin ħafna. Għalhekk pjuttost ngħid li dik il-parti tkun li qed nirreferu għaliha meta nsemmu uġigħ fid-dar. It-terapija ma tvarjax daqshekk, jiġifieri jekk jien irid nagħti eżerċizzji, nista' nagħti eżerċizzji għal kull parti tad-dar. L-eżerċizzji ħajvarjaw skont il-parti però. Jiġifieri jekk jiena ħanati ċertu stretches għal naħa t'isfel tad-dar, mhux ħanati l-istess stretches għal naħa ta' fuq, però stretches l-istess ħajkunu. Ix-xewka tad-dar hija strumentali biex aħna nżommu dritti, kif ukoll biex nipproteġu n-nervituri kollha tal-ġisem. Meta nsemmu slip disc, għal xiex inkunu qed nirreferu? Il-slip disc huwa terminu sfortunatament li huwa użat b'mod ħażin. Ġifieri użat għal affarijiet li m'għandhomx jaqsmu ma' slip disc. Ħafna mid-drabi użat għal nervituri, għal effetti fuq in-nervituri. Id-disk huwa dik il-parti li tissepara rukkel minn ieħor, huwa shock absorber magħmula minn ġeli fin-naħa ta' barra u b'likwidu fuq in-naħa ta' ġewwa. Id-disk huwa miżmum ġewwa b'ligament li huwa pjuttost dajjef, pjuttost weak. Jekk dan il-ligament ikompli jiddajjef minħabba posture ħażina tagħna pereżempju, allura id-disk jinbeżaq il-barra. Jekk jinbeżaq ftit il-barra, jissejjaħ a protruded disk. Jista' jkun jafas ukoll fuq in-nervituri, anke f'dal każ. Jekk jinbeżaq ħafna l-barra, allura toħroġ mhux biss il-parti ta' barra, imma anke l-parti ta' ġewwa tad-disk, il-parti tal-ilma biex niftehmu, jissejjaħ herniated disk. Il-terapisti, il-fizjoterapija, minn dejjem kienet isu front runner fil-kura tad-dar. Il-fizjoterapista huwa mobbi b'għodod differenti, b'apparat differenti biex jikkura d-dar, speċjalment f'dak li jissejjaħ protruded disk. Jiġifieri in-natura tgħin ukoll il-fizjoterapija għaliex ma' żmien dik il-parti li ħarġet, dik il-parti żgħira li ħarġet tinxef jew terġa' tidħol il-ġewwa, però t-terapista huwa kapaċi jgħin il-persuna titneħħilu l-uġigħ li tikkawża d-disk u tippreveni ċertu eżerċizzji milli jerġa' jkollu dak l-uġigħ. Id-dar huwa kruċjali, huwa importanti ferm li nieħdu ħsiebu. Minn barra pożizzjoni tajba, x'għandna nagħmlu biex inbedu problemi fid-dar? Importanti li dejjem inkomplu nisqu fuq il-pożizzjoni għax il-posture hija importantissima. Però
L-aktar ħaġa importanti huwa l-mod kif nerfaw. Il-mod nerfaw b'mod galbus, nerfaw b'mod li nżommu il-pis viċin tagħna, mhux il-bot minna, għaliex jekk nżommu l-pis il-bot minna nitfgħu l-pis fuq darna aktar milli fuq dirajna u fuq saqajna. Kemm jista' jkun nużaw il-muskoli ta' żaqna waqt li qed nerfaw, idejna u saqajna aktar milli darna. Min għandu desk job, importanti li kollu stiġġu jissapportja daru kollu, nużaw saqqijiet li jissapportjaw il-kurvaturi kollha ta' darna, ma norqdux wiexna l-isfel, għaliex jekk norqdu wiexna l-isfel nkunu qed narċjaw darna, u nżommu attivi fiżikament kemm jista' jkun. Tikka aktar dwar saħtek. Meta tifel jew tifla ikollhom concussion, ir-rakkomandazzjonijiet huma li dawn jingħataw ġranet ta' mistrieħ totali. Però studju li sar dan l-aħħar juri li jekk wara ftit jiem it-tfal jibdew jagħmlu xi ftit ta' eżerċizzju, dan jgħin biex is-sintomi tal-concussion jittaffew. L-esperti jissuġġerixxu li dawn it-tfal għandhom jagħmlu attivitajiet ta' intensità baxxa, tal-anqas darba jew darbtejn kuljum. Anke sempliċiment mixja qasira tkun biżżejjed. Dan it-tip ta' trattament diġà jintuża b'suċċess fil-każ ta' persuni li jbatu b'attakk ta' apoplesija. Tikka aktar dwar saħtek nhar it-Tnejn.